Ġie ffirmat ftehim settorjali għal Border Control Officers li huma parti mill-korp tal-Pulizija bħala civilians. B'hekk ġiet implementata miżura oħra tal-Manifest Elettorali Malta Flimkien. L-ewlieni ta' dan il-ftehim u li tejjeb il-kundizzjonijiet ta' dawk uffiċjali li jaħdmu fil-ħarsien tal-fruntiera. Għalhekk dan se jolqod b'mod dirett lil 60 uffiċjal li bħalissa jaħdmu bħala First Line Officer u Second Line Officer. Il-ftehim se jara wkoll li jekk xi ħaddiema jingħataw xi responsabbiltajiet addizzjonali li mhux imniżlin fil-ftehim maqbul, dawn jitħallsu wkoll permezz ta' allowances għal dawn ir-responsabbiltajiet addizzjonali. L-iffirmar tal-ftehim sar fil-preżenza tal-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri li spjega li dan huwa wieħed mill-10 ftehimiet iffirmati fl-aħħar snin fil-Ministeru għall-Intern. Il-Ministru Camilleri afferma mill-ġdid l-impenn tiegħu biex il-ħaddiema fis-sigurtà ta' pajjiżna jibqgħu isibu lill-Gvern ta' spalla soda għalihom. Tal-ftehimiet għandhom lan li jkomplu joffru kundizzjonijiet tax-xogħol tajba u salarji aħjar lill-ħaddiema u l-familji tagħhom. F'dan il-każ il-ħaddiema li magħhom ġie ffirmat il-ftehim għandhom ir-rwol importanti fis-sigurtà ta' pajjiżna għax huma responsabbli għal dawk il-persuni kollha li jidħlu f'pajjiżna minn pajjiżi barra iż-żona Schengen. Dak li wedna fil-Manifest Malta Flimkien, illum qed inkomplu wedquh. Dan għamilnieh permezz ta' ftehim mal-Border Control Officers fejn tħanna fi ftehim settorjali magħhom illi permezz tiegħu mhux biss se jtejbu l-kundizzjonijiet tagħhom, però ħejati wkoll aktar garanzija lil post tax-xogħol tagħhom. Preżenti għall-iffirmar ta' dan il-ftehim kien hemm is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riforma u l-Ugwaljanza Emanuel Bsajla, kif ukoll rappreżentanti mit-taqsima ta' relazzjonijiet industrijali fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, mill-Border Control Officers tal-Korp tal-Pulizija u mill-General Workers Union.